L-Derin Sherry u Arnita Zelme sibnijom jaraw il-ritratti taħħom mimli jadmija u jipruvaw jifmu kif il-ħarġa fl-imkien f'paqpaq li għall-istrina kienet se tinbidel fit-traċedja. Ma tassumix li tkun għasek fiex il-mewt, daqshekk mala jiftim ta' sekonda. Jibda konna mixxin, din niċċajtaw fl-imkien, f'daqqa waħda nara nkorsa ġejja fuqna, f'daqqa waħda nara li qed niġi mkaxkar. Dak il-ħin tkaxxir għalija kienet daqs kwarta. Jiġifieri kienet vera verament il-ħin beda jgħid bil-mod, dak il-ħin ħsibiet li bdew li f'moħħi. Okej, palissa d neħħajx ħaj jiġri, saħħa nitaf fejn ġej karozza x'ħaj jiġri. Ftit sigħat wara li ħarġu mill-isptar, il-koppja żagħżugħa tirkupra mill-ferit u tbenġiel f'diversi partijiet ta' ġisimhom. It-tnejn minn 28 persuna li ndarbu fl-inċident qed tirkupraw ukoll psikoloġikament, speċjalment it-tfajla mill-Latvja. Li rat il-karozza b'veloċità qawwija ġejja għal fuqha. I remember just that view when it was coming, but when I understood that it's actually crashing into us and that moment, and I just in my head was only just run somewhere and just two steps and then hit in the back and Derin irrakkontalna wkoll li hekk kif is-sewwieq tal-Porsche ħareġ mill-karozza minnu fih talbu apologija. Qomt imxejt rufajt nimxi u ħreġ mill-bieba kienet waż wara ħares lejja, tajmen bdejt jgħid sorry lkulħadd u kien f'stat ta' xokk enormi u ġifieri ma sarx jemmen. Għalilna wkoll li l-aktar moment li beża kien x'im marax li tfajla tiegħu ħdeħ. Tant l-instema jsejħilha bisima fil-filmati esklusivi li xxantru fuq tvm.com.mt u Television Malta. Fil-fattet najt tisima ħarni x'ma stajċ insiba l-ħin l-ar momenti ta' ħajti. Iżda xi kultant huwa propju flawċ li persuna tara fl-imħabba vera u kemm persuna hija importanti fil-ħajja tagħha. In this kind of situation, then you really, really realize what is actually your true people in your life. And l-incident tal-ħadd huwa possibilment l-agħar incident f'attivitajiet tal-massa fl-istorja riċenti tal-Gżejjer Maltin. U daw kollha li jexuh se jġorru għalhom orom xeni li qatt mhux se jinsew. Ninsi qatt hija t-tifla li kien hemm ġifieri kienet daqs 5 metri l bogħod minnha. Fiex ovvjet nara ħammart qoddimi ġifieri ftit metri l bogħod. Qidlufa minn se nsiha, dik ma ninsiha qatt. Is-surġent tal-pulizija Noel Said li flimkien ma qatt tarġiel oħrajn salva raġel li nqabad bejn żewġ karozzi għadilna l-istess ħsieb dwar it-tifla ta' 6 snin li komplett taqleb għall-aħjar. L-ewwel li rajt it-tifla għandi tfal l-istess jiena ta' mpara. Hekk immaġinajt it-tfal tiegħi. Bil-koppja tħossha x-xurtjata li għadha ħajja qalt inna li l-inċident tal-ħadd se jbiddel il-mod kif iħarsu lejn il-ħajja. Ma sax tuħol ħajja for granted. Tista' ma kliċe, però dak il-ħin verament ma mhijiex. Fej tobsu li inti mort għal sija mort għal karozzi u fej tobsu li ħadd tkun nasek biex il-mewt. I mean, konna biex il-mewt. Mhux biss li feri u niskola dik nu hemmhekk.